Xajjena Bela hija r-rebbieħa tal-Premju Papa Ġwanni 23 Attjubija 2022 tal-appoġġ kontinwu li tat liż-Zinzja Ladoki li għandha problemi biex tikkomunika u tesprimi ruħha. Għajnuna li permezz tagħha Zinzja tkun tista' ssegwi u tipparteċipa fil-klassi. Waqt ċeremonja fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Malta George Vella flimkien mal-fundatur tal-Premju, Patri Dionizju Mintov, ippreżenta l-medalja lil Xajjena Bela u ferħilha li qed tħaddan il-valuri nobbli tal-biberija u l-altruiżmu fl-iskola sekondarja tal-Ħamrun li tattendi fiha. Din nippremjaw ġesti żgħar li għal min ikun qed jirċifihom però ifissru id-dinja. Hekk juruna Xajjen u Zinzja. Ir-rabta ta' bejnietkom, eżis tfal jew żgħażagħ pjuttost, tfakkarna kemm bl-empatija u bil-modrija kapaċi nelbu d-diffikultajiet u kapaċi nwettqu nilħqu għanijiet li ma konna qatt nimmaġinaw. Il-President George Vella qal li wieħed qatt m'għandu jinsab fil-mumenti ta' dwejja li kull persuna għaddiet minnhom minħabba l-iżolazzjoni fl-eqqel tal-pandemija biex bekk l-ebda persuna ma ssofri minn dan ta' kuljum għaliex tiġi mwarba mis-soċjetà. Jiena nixtieq li bħala poplu wieħed u maqut nitalmu minn dawn iż-żewġ tfajliet. L-egoiżmu, l-indifferenza u r-rejba iwaslu biss għal firda u jeqirdu l-umanità li tant ħassejna in-nuqqas tagħha matul il-pandemija. Minnaħa tiegħu Patri Dionizju Mintov, fundatur tal-Laboratorju tal-Paċi stqarr li l-paċi titnissel fuq il-bankijiet tal-iskola. Qal li teduka mhux li tgħid affarijiet li tkun qedhom tirrepetihom sena wara oħra, imma li teduka billi tlaqqa dak li jingħad mar-realtà u tpoġġi fil-prattika dak li tippriedka.